Il-PBS irrifjuta li jippubblika l-kuntratt tal-presentatur u producer Ricky Caruana bir-raġuni tkun li din hija informazzjoni kummerċjali sensittiva. Dan meta Caruana jitħallas mit-taxxi tan-nies għaliex il-PBS huwa finanzjat minn fondi pubbliċi. Din it-talba tal-informazzjoni fil-forma ta' FOI saret mit-Times of Malta bilha li l-poplu jkun jaf kemm dan qed jitħallas biex jagħmel il-programm tiegħu il-ġimgħa fil-għaxija. Eżatt wara l-bulettin ewlieni tal-aħbarijiet ta' dan l-istazzjon. Sorsi mill-qalba tal-PBS jgħidulna li d-diriġenti mhux kuntenti wisq bil-prodott li qed jitwassal għaliex stennew aktar, iżda xorta żammew jagħmel dan il-programm. Fl-aħħar jiem Ricky Caruana flimkien mal-PBS irċivew kritika qawwija għal diversi raġunijiet, fosthom wara li justieden lill-eks kunsillier tal-Partit Laburista Justin Haber li nstab ħati ta' abbuż sesswali fuq minorenni. Din l-intervista saret fuq il-pjattaforma personali ta' Ricky Caruana li xorta bqa' juża waqt li għandu l-programm fuq TVM. Fost dawk li waslu pubblikament il-kritika tagħhom lejn l-atteġġjament kontroversjali ta' Ricky Caruana kien hemm il-Malta Women's Lobby, l-NCPE u anke l-Partit Nazzjonalista. Bl-NCPE saħansitra titlob għar-riżenja tiegħu.